Une nana Talbambi. Qudiem net fil-Knisja bil-qiegħda fl-ewwel bank kien hemm waħda mara. Isa in-nanna tiegħi. Xara kien gris, maktur iswed ma' rasa u kienet il-ħin kollu bil-qiegħda. Għalxejn daqqet il-quddiesa ma tatx kas, baqgħet bil-qiegħda u rasa baxxa. Kieku jien niddejjaq bil-qiegħda, inħobb niċċaqlaq. Inqum bil-wieqfa u nuqgħod bil-qiegħda u għarkubtejja wkoll. Avolja ma nlaħħaqx mal-bank. Nieħu gost meta jgħidulna inqumu bil-wieqfa. Imma din in-nanna le. Bil-qiegħda kienet kif dħalna l-Knisja u bil-qiegħda baqgħet. Ħammur ħdejha qed lill-mama u ħallitni. Qaltli basta toqgħod kwiet. Ħrixt mill-bank, għaddejt min-nofs u qatt bil-qiegħda ħdejn il-mara. Kella ktieb żgħir. Jien ħarist mill-ġenb ta' għajnejja biex ma tindunax li qed nara x'inhi tagħmel. Naħseb li ma kienitx taf taqra għax bdiet taqbad il-paġna bil-mod. U tara l-istampi li kien hemm fil-ktieb, tarhom minn quddiem u minn wara. Kienu santi ta' Ġesù, meta kien baby, imbagħad tifel, imbagħad meta kiber. Kienet tbushom waħda waħda u terġa' ddaħħalhom fil-ktieb. Meta mort ħdejn il-mama għattilha, dik il-mara żgur li n-nanna tal-bambin, għax għandha ħafna ritratti tiegħu. U tħobbu ħafna għax ir-ritratti tbushom kollha. Il-ħin kollu hekk bdiet tagħmel. U dak il-ħin il-mama dawret idejha miegħi u għamilna talba hekk. Ġesù, għamilna inħobbuk ħafna bħalma tħobbok in-nanna tiegħek.